Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien fost dawk li telgħu biex iqimu lil Alla fil-festa kien hemm xi Griegi. Dawn marru għand Filippu li kien minn Betsajda tal-Galilija u talbuh: Sinjur, nixtiequ naraw il-Ġesu. Filippu mar jgħid l-Indri u mbagħad Indri u Filippu marru jgħidu l-Ġesu. U Ġesu weġġibhom: waslet is-sija li fiha bin il-bniedem ikun glorifikat. Tassew ngħidilkom jekk il-ħabba tal-qamħ ma taqax fl-art u tmut tibqa' waħedha, imma jekk tmut tagħmel ħafna frott. Min iħobb il-ħajtu jitlifha, imma min jobgħod il-ħajtu f'din id-dinja jħarisha għal ħajja ta' dejjem. Jekk xi ħadd irid jaqdini u għandu jimxi warajja, u fejn inkun jien hemm ukoll ikun il-qaddej tiegħi. Min jaqdi lili il-missier jagħtih ġieħ. Issa qiegħed inħoss ruħi mħawda u x'naqbad ngħid. Missier eħlisni minn din is-sija, imma jiena lek ġejt għal din is-sija. Missier, għati glorja lill-ismek. Dak il-ħin instamma leħen mis-sema, jien diġà glorifikajtu u nerġa' nigglorifikah. In-nies li kienu hemm semgħuh u qalu li kien qiegħed iried. Oħrajn qalu kellmu xi anġlu. Ġesu wieġeb: dan il-leħen ma ġiex għalija imma għalikom. Il-ġudizzju ta' din id-dinja qiegħed isir issa. Issa se jitkeċċa l-prinċep ta' din id-dinja. U meta l-intrefal fuq mill-art jiena niġbed il-bnedmin kollha lejja. U għal dan biex jurihom bliema mewt kien sejjer imut. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lila Kristu. F'dan l-Evanġelu eżistija li jagħlaq ħanidu hekk l-ewwel parti tal-ktieb tal-raba' Evanġelju skont San Ġwan. L-Evanġelu ta' San Ġwan huwa maqsum fi tnejn. L-ewwel parti huwa kemm sejjaħ bħala l-ktieb tas-sinjali, fejn hemmhekk Ġesu jagħmel diversi sinjali u diskorsi twal qalb kontroversi mal-Lut, u t-tieni parti, l-ewwel parti hija minn kapitlu 1 sa kapitlu 12, it-tieni parti minn kapitlu 13 sa kapitlu 21 hija l-ktieb tal-glorja, tal-glorifikazzjoni ta' Ġesu, għaliex propju jurina kif Ġesu permezz tal-passjoni il-mewt il-qawwin tiegħu imur lura għand il-missier minn fejn ġie u jagħti glorja lill-missier. Il-Vanġelu tal-lum huwa propju biex ngħidu hekk kważi ċappetta bejn dawn iż-żewġ siltiet, żewġ partijiet importanti tal-Evanġelju. Il-Vanġelju jibda rajna issa propju li kien hemm xi Griegi li marru għall-festa, hawnhekk għandna għall-festa tal-Għid li kien jitilgħu għaliha f'Ġerusalemm mhux biss il-Lut imma ċerti persuni li kienu ġentili, allura nies li mhumiex Lut, Griegi, illi kellhom simpatija kbira lejn it-twemmin tal-Lut. Kellhom ċerta ftuħ għall-poplu Ludi u għal-fidi falla ta' Abram. Dawn sibuhom anke pereżempju fit-Testament il-Ġdid f'żewġ mumenti partikolari, dak il-ċenturjun li kien jirrispetta ħafna lil Lut li bnilhom is-sinagoga u anke jgħidulu isma' fejja t-tifel tiegħu għax dan jirrispettana. Imbagħad fl-Atti tal-Apostli għandna pereżempju kapitlu 10 u 11 Kornelju li għalkemm ma kienx Ludi però kien jitlob, kien jagħmel karità, kien bniedem li kellu l-biża' tal-Alla fih. U kien terlu anġlu li batwar San Petru, mbagħad nafu kif meta Petru mar u prietka niżel l-Ispiritu Santu fuqu, il-Pentekoste tal-Griegi, tal-Pagani. Hawnhekk għandna lura eżistijej din ir-realtà ta' persuni li mhumiex parti mill-fidi Ġudajka, però jissimpatizzaw magħha. U nixtieq nieqaf daqsxejn fuq dan il-punt partikolari fir-riflessjoni tagħna fuq dal-Vanġelu. U napplikaw daqsxejn għalina fil-Kristjaneżmu, anka għalina bħala komunitajiet ta' Nsara llum eżistej. Jista' jkollna persuni li għadhom mhumiex fil-qalba tal-Knisja, però jistgħu bil-mod il-mod ikunu ġejjin lura anke forsi li nqatgħu mal-Knisja. B'xi mod il-mod jistgħu jerġgħu jissimpatizzaw, Ġesu jerġa' jiġbidhom, il-Knisja terġa' tintereshom. Il-problemi, tbatija, l-mart, fallimenti, ċirkustanza tal-ħajja, rtir, laqgħa ta' talb, esperjenza, terġa' iġġibhom lura. Aħna eżistijej nixtieq nagħmel ftit tal-enfasi xi drabi aħna nitkellmu
Ekka u Malta mill-fenomenu li huwa verità wkoll. Ta' nies li qegħdin jitilqu l-Knisja in-numri għal qudies naqset u dan huwa fatt. Huwa fatt, ġifieri inqas minn nofs il-Maltin jipprattikaw il-fidi Kattolika. Inqas. Però jiena naħseb illi l-enfasi tagħna li tkun mhux dwar in-numri jekk biex jiżdiedu jonsu, imma dwar l-ispirtu x'qed jagħmel. Għax il-verità hija wkoll li għandna numru ta' nies li qegħdin jiġu lura. F'diversi għaqdiet, diversi movimenti, diversi momenti ta' evangelizzazzjoni, Ġesu huwa ħaj fi żminijietna qiegħed immiss il-qlub tan-nies u jiġu lura. U propju dawn il-persuni eżistijej qegħdin jiġu lura fil-Knisja b'esperjenza ħajja ta' Ġesu li xi drabi min dejjem baqa' fil-Knisja, permettu li ngħid il-kelma mingħajr ma nifhem weġġel ħadd, mhux dejjem hemm din l-esperjenza. Jista' jkun hemm drawwa, tradizzjonijiet, rutina ta' kif nagħmlu l-affarijiet u distalħat for granted, imma m'hemmx l-esperjenza interjuri ta' Ġesu. U hawnhekk toħroġ il-mistoqsija sabiħa illi dawn il-Griegi jagħmlu. Nixtiequ naraw il-Ġesu. Daw interessanti li ma qalux nixtiequ nisimgħu dwar Ġesu, imma daw xtaqu jaraw lilu. Laqas qalulhom għalmuna xi ħaġa milli għallimkom Ġesu, għallhom irridu naraw lilu. U din hija dak li hemm fil-qalb esistijej tal-bniedem. Fil-qalb hemm ta' min qed jiġi lura fil-Knisja llum. Għaliex ra lil Ġesu. ċef kelma waħda li inti tagħmel esperjenza ħajja ta' Ġesu fil-ħajja tiegħek. Daw dan nixtaqu. Dwar Ġesu kienu semgħu ftakru li kapitlu 11, ġifieri l-kapitlu ta' qabel il-Vanġelju kif ismajna, Ġesu jagħmel il-miraklu tal-qawmin, is-sinjal tal-qawmin mill-mewt tal-Lażru, illi kien ġera kullum ġifieri fil-mezzi ta' komunikazzjoni kien jagħmel ħid kbir. Da s-sinjal jagħmel Ġesu. Allura ħafna semgħu dwar dan Ġesu. Pero daw il-Grik mhux jisimgħu dwaru, ma jarawh ridu. U del mistoqsija li wara titanka tqajjem mistoqsija lilna aħna għandna xewqa lil Ġesu narawh. Aħna ħanibqgħu sempliċement irridu nisimgħu dwar il-mulej, nieħdu t-talim, il-katakezi, naqraw. Hemm f'qalbna din ix-xewqa l-iktar intimità l-Alla, daw irridu jagħmlu pass il quddiem milli jissimgħu dwar Ġesu għalli jaraw il-Ġesu. Jista' kulli din hija kelma li lilek tittejnek biex inti tagħmel pass il quddiem f'dan ir-randan u inti tfittex li mhux titgħallem dwar Ġesu ma li tarah. Interessanti li daw marru jgħidu lil Filippu l-mur jgħid l-Indri u Indri Filippu l-mur jgħidu l-Ġesu bix-xewqa tagħhom. Hawnhekk għandna riflessjoni importanti eżistijej. Daw ma jmorrux mill-ewwel għand Ġesu, ma jmorru għand Filippu għand Indri. Huma sinjal tal-Knisja Filippu u Indri eżistijej. Il-Knisja, l-missjoni tagħha hija din il-missjoni tal-Knisja. Il-nies li għandhom ix-xewqa għal Ġesu permezz tal-Knisja jistgħu jiltaqgħu ma' Ġesu. Dawn huma Indri Filippu, din hija l-missjoni tal-Knisja llum, jekk il-Knisja llum mhijiex tlaqqa n-nies ma' Kristu eżistijej. Il-Knisja falluta fil-missjoni tagħha. Il-Knisja m'għandix missjoni biex toqgħod tagħmel il-karitajiet hekk fihom infushom, biex toqgħod tiftaħ l-iskejjel l-istituti, mhux biex toqgħod tagħmel istituzzjonijiet u jkollha parroċċi u affarijiet. Il-Knisja ma teżistix għalhekk. Il-Knisja teżisti biex fiha Ġesu jkun proklamat esperjenzat bħala l-mulej u n-nies jagħmlu esperjenza tiegħu u frott ta' din l-esperjenza. Imbagħad iva, il-parroċċi nevanġelizzaw, skejjel u filantropi, dak kollu li hemm bżonn. Imma l-ewwel qabel kollox il-Knisja teżisti biex tlaqqa n-nies ma' Kristu. U hawnhekk irridu nagħmlu anke riflessjoni eżistej għalina kull wieħed waħda minna kemm aħna qegħdin verament parti minn din it-tip ta' Knisja. Kemm aħna qegħdin nikkontribwixxu biex f'Malta jkollna Knisja fejn il-missjoni tagħha hija vera li tgħin in-nies jiltaqgħu ma' Ġesu. U interessanti li daw l-ewwel ma marrux għand Indri, ma marru għand Filippu. Għaliex? Filippu ismu ma kienx isem ludi. Għal dawn il-Griegi kien iktar faċli li javviċinaw Filippu anke minħabba ismu. X'tista' tfisser għalina din eżistijej? Li aħna rridu naraw x'don, x'kariżma, xi kwalità naturali aħna jista' jkollna biex nagħmlu għad-dispożizzjoni tal-persuni li jixtuqu jaraw il-Ġesu fi żminijietna. Li nagħmluhom faċli li jintaqgħu magħna mingħajr ebda burokrazija, mingħajr ħafna affarijiet daqshekk diffiċli, ħalli jkunu jistgħu jiltaqgħu ma' Ġesu bis-serjetà fil-ħajja tagħhom. Eżistijej,
ejjew impoġġu talenti, jekk għandek talent ta' mużika, jekk għandek talent ta' arti, u x'inhu t-talent li għandek, u x'inhu l-karizma li mulejtak, il-talent tal-kidba, dak kollu li jagħmlek qrib il-persuni, l-sports, kollu li jagħmlek qrib in-nies, użah biex in-nies jagħmluha faċli, jsibuha faċli permezz tiegħek biex jiltaqgħu ma' Ġesu. Jalla eżistijaj f'ħajjitna ikonna l-ferħ li żgur kellhom Indru u Filippu li resqu n-nies lejn Ġesu. Jalla ħaddieħor lilna jassoċjana ma' Ġesu. U jalla il-mulietek il-grazzja li meta jarawk in-nies jitolbuk b'mod jew bieħor biex tlaqqaħħom ma' Kristu. U jekk nagħmlu dan, il-mulej jagħtina slem.